nisem il nil-għakom fil-Parlament Ewropew. Palma forsi tafu tafu, na il-ħat li għadda il-kap tal-gvern Libjan, il-gvern transitorju Libjan, Mustafa Għilil, iddikjara li konstitzjoni ġdida Libjan għanda tkun i fuq il-liġi izlamika ta' xarija. Għanda din it tip ta' kostuzzjoni tinkwetana li l-Narmantin, tinkwetana l-Ewropej, biex nizir rispondu din il-missoqsija u għahrajn għandimijaj li l parlamentari David Kaza. Sallim David li u li t u s-semmi għakolla David, e fuq il-mewt ta' Gaddafi, mewt makabra, ħafna fl-Europa, mux fil-Libja ċertament, ma ħafna fl-Europa, jasbu li s t tellef li s-forzi ta' rikonċiljazzjoni fil-Libja. Ma naħsibxin fil-waqt li jiena ma naqbilx ma l-mot ta' kif ġimaqtul Muammar Gaddafi. Um, u kważi dejat nara dak it tip ta' fil-Malti, però u għet rrit jiftakar minn xiexadda dan il-poplu taħt taħt gadda fin nifsu Ġifiri, inti mat għandek poplu li għal snin kbar għadda minn mit terrur ta' dan il-monstru. Da ma l-għura, ma kelliġ dubju fl-istess ħin li meta jenqabat se minn jkunem min jirreagġi għal-dak il-terrur illi għadda minnu. Issa dan ġustifikabli? Le, jepa, e, mux ġustifikabli, pero l-lum u fatt, ġara dak li ġara, ftit li xejn, għanzi, ma'nna xejn kontrol biex imbidlu dik il-situazzjoni, jina kont nipreferi illi nara lil għadda fi għaddi e, mill-min taħtlit tal ġustizzja biex ikollu jirrispondi respondi għal-motta kif meċġa għal ħazen li huwa għamel. Imma ovvjament dan is-sallum inutli wieħed jitkellem fuq. Però naħseb għal poplu li bjan naħseb illum iktar iħossuhom liberi, iktar iħossuhom jistgħu jbidlu dak li hemm bżonn ibidlu f'pajjiżhom għadda fini es minn din id-dinja, minn xena, mux bis lokali taħħom, imma anka kiku gadda fi ħara plejn il-poplu li ma kienx jħossu daqsek liberu illi jista jgħamil verament da' kille fil-fat etisir isir bħalissa. Issa liġi liġi li qed jiprofaw jiproponu għanda tinkwetana jina ma naħsib l-għonnet managġlux għad memxej che deċiż diġa de 100% ġifiri kien kienem statement ta' tal tal ta, ta, ta ta konsil transitorju li għabħalissa xejn maħdu deċiż. Imma l-lum ridu ukoll koll li dan il-poplu l-lum rrit il-liberta li għazel rrit jibni demokrazija tijaw li kollu l-kostituzzjoni tijaw. Aħna minna aħna biex aħna niddetta u issa xandat il-liġi x għandu jintuża. Ovvijament aħna ma dan il-kompetu, ma dux dan il-kompetu. L-importanti li dak li li kun kollox fil-moderat, tajjeb, e, ma nix morru febda estrem, għax inti ma tistax issa minn estrem tmur f'estrem ieħor. L-importanti ju illi il-poplu jkun liberu li jazel dak Uy, li jrid. U meta jieġe jieġi l-moment, jekk da li jazel illum ma jkunx lażla tajba, ħajkollu ċans jieġa jibdel meta jieġu elezzjonijiet oħra. E, ħaj kollu ċans li jibda lanko l-Kostituzzjoni li għaj mux ħna ħna id demokraziji taħna fl-Europa, ħum minn Malta, ħna kena Kostituzzjoni li taħuna l-Inglizi fl indipendenza minn dak iż żmien l-Kostituzzjoni ħna bid -dennia. pero ma bid kollox fl-istess fl ġurnata. U għallura la ħna kena din l-opportunita li mbidlu meta jidrinna fil-Kostituzzjoni, anka l-poplu Libjan, u l-poplu Tunezin, u l-poplu Eġizzjan kollu l-istess opportunità li l-lum jiddeċidi x-konstituzjoni laħja li kollu sa' fil-Libja t-insix. ħatkun għara kem <muchem> kem <Bond> miktar diffiċ li għalix fil-Libja kontra dak li ġara fil-Tunezija u anka fil-Eġittu. Fil-Libja laqas għat mażistew partiti politiċi ma' kien teżisti t Anka l-Islam kien jintuża kif fettillu l-President Gaddafi. Għawek kiritu kollu kollu x-mil-bidu jina najti jenatu ċans għan il-poplu issa li għandu l libertà assoluta li d-deċidi jenatu ċans li l-dan il-poplu jgħazen dak li jgħaxsepp il-li jgħarra l-futur tiegħu. Ovvjament, għall unjon Europeja importanti, però li kunem sistema demokratika fil-Libja, għamletu kolst għarija il-kap ta' diplomazija tal unjon Europeja ketrin eċtin dwar da' suġġet u għanki dwar il-konċiliazzjoni. Għan għaraw ftit. Libya is entering a process of transition. It's important that its leadership unites to build a democratic future for the country in full respect for human rights. While the crimes of the past must be addressed, the leadership must also seek a path of national reconciliation. I've welcomed statements by the NTC President Abdul Jalil concerning the need to refrain from reprisals and to protect minorities and vulnerable groups such as the sub Saharan Africans and former combatants. this remains a priority. David, wara l-mewt ta' Gaddafi nafu koll li inqatlu kisa hobiret 53 Libjan fidil lejn Gaddafi. Jajdu li dawn kienu edin ġo sbtar, jo forsi kienu edin ġo ħabs, ħarġu u qatlu għam. Ezzat, pero jina għenna Ma jja situazzjoni anarki ftit. Jina għenna, mikkem investigazzjoni bħalissa għabbeli kunnu finalizzati

Ta' 16 sena u fuqom. Eddi, f'na kada, din il-bidla e, importanti f'pajizna li seta' kikuriet il-Partiet Nazjonalista f'l-1987 u za' tattika li t-patti u dan. da dama ġarax, edi għallu għal-darba f'pajizna l-issin din il-frazi rikonciliazjoni nazjonali għal-poplu malti. Ma Għadmet.

għandu jkun rispettat kullħat għanna nibnu Libja ġdida jessa kif għalet katrin għaxni ija uwa periodu ta' tranzizjoni periodu importanti għaliex kif jett jibnu l-lum il-Libja għaddu mis-servi fil-futur għallura għankja kisir zballi l-lum dak li żbal għan iqpa unġorru jessa fil-futur da' ma' mux tajjeb il illi namluħi l nibnu Libja verament differenti minn dik il-Libjana għaddaħi. Liwi, <laughs> te <inaudible> jitkellem fuq il-futur, hann raw fl-istqarija, fl-istqarija tal-Ketrin eċtindar kapta diplomazija tal unjoni Europeja fuq l-irwol tal unjoni Europeja fil-futur. The EU has stood by the Libyan people during these struggles. We have been present in Tripoli and Benghazi. We have provided substantial humanitarian assistance. With our offices in Benghazi and Tripoli, we've already supported civil society, and when i'm working with our international partners to respond to libya's post conflict needs the european union will remain a strong and committed partner in the future nevich to be a strong and committed partner in the future for castello europea Verament fuq ħafna aspetti, jina naħseb dal-moment liktar importanti iktar minn ħarsu l-qasam ekonomiku, għal-moment naħseb liktar importanti l qasam umanitarju. Għandek s-ftarijiet li għatan għandhom bżon lajnuna tal-Unjoni Ewropea, għatan għandek ħafna feruti, għatan għandek ħafna l-qasam soċjali minn ġdijt, nibnu l-qasam edukattiv minn ġdijt, għandek daw l-aspetti, l umanitarju li t-kelmet fuq aħna l-Maltin illum wara dawn ix-xhur kollha ta' battalja e, u rejna illi aħna konna fuq qudimnet biex nassistu mod umanitarju il poplu Libjan taħt it-mexxija ngħid tal-Prim Ministru tagħna Dr. Lorenz Gonzi illi l-ruwol li huwa kellu ġi rikonoxxut mhux biss minna l-Maltin imma minn presidenti tal-Amerika, mill-Prim Ministru Ingliż għal diversi drabi, minn mill-pajjiżi kollha l Ewropej, inkluż ovvjament dak Libjan. Ġiviri l-assam umanitarju f'dal-mument għandu jħu fuq kollox, malli. يسيروا للاكسيونيات اللي اتينات اللي سيسيروا في الزمن سنتي برو ساكي يسيروا للاكسيونيات اللي دو نرى ولي البوب اللي بيان ألين قاسي كلو بزيية تفوندي بها لسا في ده بيش القاسة ومانتار يكون يستين ينتا لو بريوريتا من عرما ننسيو القاسة مدوكاتي في القاسة مسوطيالي اللي شي اللي بيه امبزون بي ترجع تحدم كيف كده تتحدم قابل امبزون اللي الاكونامية تخ تجا تبدا تجا تبدا الدور للروتا ما يسير شكالورة اللي بيه jista tisbicċa fi problemi fermi gbar ekonomiċi minn t-saffi għom l-lum. n David fi x-xol parlamentari jettamil fuq il-Libja, n-fakarkom l program is buħu kol fuq il-pagġna tal-Facebook tal-Europarlamentari David Kaza, n-iċteqilkom mill-izbaħ.